L-eks-president tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista Enn Fenech u l-eks-segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Paul Borch Olivier qed jattakkaw lill-Gvern talli mhux idaħħal immigranti f'pajjiżna. Fittra iffirmata minn Enn Fenech intqal li ma' 77 immigrant abbord il-bastiment kummerċjali MV Marina li nsab fejn il-gżira ta' Lampedusa għandu jaqbad triqtu lejn pajjiżna u l-immigranti jiddaħlu f'Malta. Min-naħa tiegħu Borch Olivier ikkummenta fuq il-blog ta' Brian Hunsford u qabel ma' sentiment ta' Enn Fenech biex jiddaħlu l-immigranti f'Malta. Il-Gvern Malti teressa pożizzjoni soda fuq l-immigrazzjoni fejn f'ċirkostanzi straordinarji ta' emerġenza pubblika il-portijiet jinsabu magħluqa bħalma huma magħluqa wkoll ta' pajjiżi oħra. Malta kkoordinat operazzjonijiet ta' salvataġġ ta' migranti li kienu fuq dgħajjes li daħlu fiż-żona ta' tiftix u salvataġġ ta' pajjiżna. Dawn l-immigranti ġew trasferiti fuq żewġ bastimenti tal-kumpanija privata Captain Morgan. Il-bastimenti jinsabu ankrati barra l-ibħra territorjali ta' Malta u l-immigranti nataw l-ħtiġijiet bażiċi bħal ikel, xorb u mediċini. Dawn qed jistennew għal soluzzjoni Ewropea dwar relokazzjoni. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.